Naddu għall-aħħar mistoqsija. Mistoqsija li tista' trebħek €1,000,000. Imma daw inkun nista' niddikjaraw mhux hekk nerbħhom, ma jmorrux jgħiduli li qed nipprova nevagħti t-taxxa u tiġi tsalzola mill-ħuta, ma jiswiex. Mowk hawn, ikkonċentra. Nikkonċentra. Dinara xoqqa lija bħalissa bl-eċitament. Ilek żewġ programmi magħna u rispondejt id-domandi kollha, wasalt sal-quċċata. Din il-mistoqsija li tista' tbiddillek ħajtek. Mhux li kien jaħasra? X'tagħmel bihom dawn il-flus li kieku kellek terbħhom? Ma nistax nagħmel mossi bidi fuq television hux. Ma jimpurtax, ejdilna. Ma jiswiex ngħid għalissa, aħjar ma niffaxxax rasi qabel ma naqsam mhux hekk. Ejdilna. Il-telespettaturi jixtiequ jkunu jafu. Jien naf. L-ewwel ħaġa li nagħmel ħarejdlek. Nagħmel xi sena ċeċċebeq id-dar ma nagħmel xejn. Ħaqni ftit mhux hekk. Ħdiem tant. Imbagħad forsi jien naf nivvjaġġa ndur id-dinja. Nixtri villa hekk fil-kampanja, volja insomma, hawn Malta ma tantx issib kampanja. L-aktar tmuraw dexxew kemuna. Jew kellha forsi tibni xi binja l-muskett. Dejjem jekk il-Planning Authority ituk permess, ma nafx kemm. Imbagħad li fdalli forsi naf ninvestihom x'imkien hux. Jekk ikun fadal? Prosit. Nawgurawlek minn qalbna. Issa ngħaddu għall-mistoqsija li tiswa €1,000,000. Viva l-mistoqsija, xiex tagħmel taħti. Is-suppostata li hu fit-television. Ma taqtawa. Liema kantanta ġiet hawn Malta bħal verġni u qadet f'din ir-raħal tal-lum. Il-ħin jitlaq issa. Għandek nofs minuta ċans. X'inhu? Il-ħin qed jafas. Ġiet bħal verġni u qadet dan ir-raħal. Santa Santina. Dat jgħaddi il-ħin, isa. Ma nafx. Għatina risposta. Toqgħodx panikjani. Qadet dan ir-raħal. Ma nafx, Madonna. X'inhu? Erġejdilna. X'inhu? Madonna? Prosit! Ir-risposta kienet Madonna. Inta dik ferbaħt €1,000,000. X'ġara? Ħolma kienet. Mhux vera rbaħt €1,000,000. Erġa' mur aħdem mela, m'hemmx tagħmel. Għaliex Madonna, il-kantanta, mhux omm il-bambin. Għawek ġid dar-raħal, meta ġitaw Malta, like a virgin. Intbaħtu fejn ġejna. Ninsabu ġewwa r-raħal tal-Gudja. Ħa naraw x'ħoffrilna. Ir-raħal tal-Gudja għandu eruq antiki ferm. Huwa wieħed mill-eqdem irħula li bdew jiġu abitati mill-Maltin bikrin. Dan jiġduh diversi mkejjen interess, fosthom il-kappella ta' Santa Marija ta' Bir Miftuħ. Li skont ir-rapport tal-Isqof de Mello kienet diġà parroċċa sa mill-1436 u parroċċa matriċi ta' diversi irħula oħra tal-madwar. Il-katakombi ta' ħarresqun diversi oqbra miż-żmien Puniku Ruman, kif ukoll it-torri magħruf ta' Xlejli li huwa sinonimu ma' dan ir-raħal mibni fi żmien il-Kavallieri. Il-Gudja minħabba l-istorja tiegħu għadu jħaddan bini tipiku ta' raħal rurali Malti, bil-binjiet li juru tradizzjoni u sena qadima. L-isfortunatament, minħabba l-era progressiva tal-modernizmu, qiegħda qajla tinqata' flimkien ma' diversi għelieqi li jsebħu l-madwar tar-raħal. Ma' żmien, il-bini beda jieħu wkoll forma aktar moderna mingħajr ma jtappan l-istorja ta' raħal daqstant antik u storiku. Storiku ngħid. Xi kultant ma napprezzawx daqshekk l-istorja li għandna għalkemm għandna storja għammiela ferm. Bħall-ismijiet tal-ibliet u rħula ta' Malta, fosthom ir-raħal tal-Gudja. M'għandniex dokumentat kif ġie dal-isem bħal diversi ismijiet li ngħataw qabel il-wasla tal-Kavallieri. Għaldaqstant għandna diversi verżjonijiet ta' minn fejn seta' ġie l-isem tal-Gudja.
Mbagħad wara meta ġew il-kavallieri bdew jiddokumentaw kollox, kollox bil-miktub. Ma bqgħux joqogħdu fuq il-kelma biss, peress li ma nafux indawru id-diskors aħna. L-isem tal-Gudja skont diversi studjużi ġej mill-kelma Arbija u ifisser olja jew inkella filoli. Ir-raħal tal-Gudja mhux jgħid filoli u aktar mhuwiex olja, iżda dan l-isem jingħata minħabba il-qagħda soċjali tar-raħal tal-Gudja. Dan għaliex fir-raħal tal-Gudja hawn il-kappella magħrufa ta' Bir Miftuħ li kif għadna kienet parroċċa matriċi. Ġifieri kellha taħta diversi rħula oħra. Għaldaqstant, ir-raħal tal-Gudja kien f'qagħda soċjali għolja, għalhekk filoli. L-isem tal-Gudja ma kienx minn dejjem Gudja kif nafuh illum, tgħidu li xiex, bidluwlu da, le. Iżda minħabba l-importanza tal-kappella ta' Bir Miftuħ, dan l-isem ta' dan raħal kien magħruf bħala ir-raħal ta' Bir Miftuħ. U interessanti wieħed jara minn fejn ġej l-isem ta' Bir Miftuħ. Għandna leġġenda marbuta ma' dal-isem, for a change, fejn jgħidu li San Pawl meta ġew Malta fost il-ħafna vjaġġi li għamel f'pajjiżna, da 3 xhur tagħla li qattaw hekk fostna, żar ukoll din iż-żona. Efhem, rrid jiltaqa' ftit man-nies tas-Sawt biex jagħmel canvassing tal-kelma ta' Ġesu, mhux hekk? U meta kien qed jippriedka mill-Gudja, huwa qal li Santa Marija hija Bir Miftuħ tal-Grazzi. U minn hemm ġie l-isem ta' Bir Miftuħ. Din hija biss leġġenda, għax ma nafx kemm setgħu jiftakru dak kollu li qal San Pawl minn meta ġie sakemm twaqfet il-Knisja ta' Bir Miftuħ, iżda temnu jew li dik affarikom. Fil-verità aktarx li fil-viċinanzi tal-kappella kien hawn bir, aktarx blatu, forsi tar birrieħu bħal ħafna ottjien tat-tankijiet tal-ilma li jkunu fuq il-bjut. U għalhekk ġie l-isem ta' Bir Miftuħ. Jaf jagħti il-każ li kien xi bir tax-xorti, forsi twaddablu munita u titlob wieda lil Santa Marija. Kollox jista' jkun mhux hekk? Ir-raħal tal-Gudja sa mill-1436 kellu ġurisdizzjoni fuq 5 tirħula viċin tiegħu li wara kollha ħadu l-indipendenza tagħhom u saru parroċċi. Flimkien mal-Gudja kien hemm l-irħula ta' Ħal Tarxien, Ħal Kirkop, Ħal Safi, l-Imqabba u anki Ħalluqa. Il-popolazzjoni ta' dawn l-irħula flimkien kienet tot għal 1840 ruħ. Fl-1592 dawn l-irħula kollha minn barra Ħalluqa infirdu minn mal-Gudja u għaldaqstant il-popolazzjoni li tot mal-Gudja naqset. Ħalluqa kiseb l-awtonomija tiegħu ftit wara fl-1634 u bekk fil-Gudja kien fadal biss 80 dar li tagħmel parti minnha popolazzjoni ta' madwar 300 ruħ. Sas-seklu 18 in-numru ta' residenti tela għal madwar 600 persuna. Sabiex fl-1830 kien hemm 978 ruħ. Lejn l-aħħar tas-seklu 19, il-popolazzjoni reġgħet sa fl-aħħar qabżet l-1000 ruħ u komplet tikber fis-seklu ta' wara. Fil-fatt, fl-1911 il-Gudja kien iħaddan 1270 persuna. Fl-1961 kien hemm 1811 ruħ. Fl-1985 l-abitanti kienu 2156. Sabiex fl-1995 in-numru żdied għal 2894 persuna. Skont l-istatistika maħruġa fl-2019, il-popolazzjoni attwali fil-Gudja hija dik ta' 3184 persuna. L-istemma tar-raħal hija faxxa ħamra dentata orizzontali fuq kamp tal-fidda bil-motto Pluribus Parens li bil-Malti tfisser Om Wis Ulit għall-irħula li ħarġu mill-Knisja Matriċi ta' Bir Miftuħ. Il-katakombi ta' Ħal Resqum. Naħseb dal-aħħar smajtu bihom fl-aħbarijiet minħabba l-mina li ġiet imħaffra fil-Gudja li tieħdok mill-parti tal-Marsa għan-naħa t'isfel ta' Malta. Dawn il-katakombi ġew misjuba minn Sir Themis Ammit fl-1912 u aktar tard
imħafra fl-imkien ma jibnu fl-1934. Il-katakombi ta' Ħarresqun huma fost il-katakombi li nsibu hawnhekk f'Malta. U minħabba l-graffiti li għandhom li aktar xuru xeni bibliċi uniċi fid-dinja, jiklassifikaw ruhom bħala katakombi ta' żmien paleo-kristjani, jiġifieri tal-bidu. Il-katakombi ta' Ħarresqun sabiex tidħol għalih hemm taraġġ żgħir li jieħdok għall-entratura prinċipali b'żewġ kolonni imnaqxa mal-ġnub. U għandu wkoll arkata li fuqha hemm imnaqqax żewġ paguni jitimgħu liż-żgħir tagħhom. L-asafar kienu simboli reliġjużi użati ħafna fi żmien biex juru t-tixrid tal-Evanġelju. Insibu wkoll ġewwa dan il-katakombi diversi oqbra biex bijat imnaqxin, kollha simboli reliġjużi, b'diversi pilastri u dekorazzjonijiet oħra. F'dan katakombi hemm ukoll sala żgħira li aktar kienet tintuża bħala post ta' talb mill-eqqel Kristjani. Tajtuli l-aħwina xi stampa din, kollox sabiħ jidher ta' min jiftħu għall-pubbliku? Kollu minnu. Iżda kfattilkom diġà, sfortunatament diversi drabi ma napprezzawx l-istorja kbira li għandna f'pajjiżna. Fl-1975 dal-katakombi ġie motti kompletament minħabba xi bini tat-toroq li kienet isir. Iżda 3 snin wara, fl-1978 u hemmhekk ħasbu tajjeb li għamlu bokka fil-ħamrija falqa sabiex ikun hemm aċċess għall-katakombi. Tgħidu li jagħmlu waħda tajba. Imma tafu x'ġara? Ħadd ma ftakar fejn għamlu din l-imbirka bokka. Damu 30 sena sħaħ sabiex raġgħu sabu dal-katakombi u tafu fejn sabuh? F'roundabout fejn l-airport. Ara kemm konna tajbin fl-ippjanar aħna, Dan ġara fl-2006, iżda l-darboħra l-katakombi raġan telaq għall-elementi kollha tan-natura. Minħabba il-proġett li għaddej bħalissa tal-flyover sul-mina, għalkemm hemm min qed jgħid li diġà tlesta għaliex ġie inawgurat, raġa ġie invoga dan is-suġġett tal-katakombi. Bil-gvern jgħid li se jagħmel minn kollox sabiex isiru studi u jiġi preservat dan is-sit mill-aħjar li jistgħu. Nisperaw li l-gvern ikun tal-kelma u nibqgħu naraw u nożżu dak li għandna parti mill-istorja tagħna. Il-katakombi ta' Ħarresqun forsi xi darba ikun aċċessibbli għall pubbliku. Sakemm ma saritlux ħsara irreparabbli, nisperaw li le. We got the future burning the past, good and the bad, making it last. We are what I want and I want what I already got. When you come through the room. Waħda mill-binjiet l-aktar magħrufa fil-Gudja u li qiegħda fi żibbli għal kull min irid jidħol fir-raħal hija bla dubju il-Palazz Dorell, magħruf ukoll bħala il-Palazz ta' Bettina. Dan il-palazz ġie mibni fi żmien il-Kavallieri, eżattament fl-1670 mill-konti Ignazio Franġisku Moscati Falsoni Navarra bħala residenza għall-familja tiegħu. Fl-1760 dal-palazz ġie mixtri minn Pietro Paolo Falzon Dorell. Fl-istess palazz għexet ukoll it-tifla tiegħu, il-Markisa Bettina Testaferrata Dorell. U minn hawn li ħall-isem tiegħu. Il-palazz li fih wieħed jista' jsib diversi affreski mpittra minn Antonio Grek li jmorru lura għas-seklu 18 u 19, magħrufa bħala Naici, serva ta' bażi militari Ingliża kemm waqt l-imblokk tal-Franċiżi kif ukoll aktar tard sakemm ħallew pajjiżna f'jum il-ħelsien. Flimkien ma' dan il-palazz ġie inkluż fl-istess proprjetà it-torri li kien jinsab biswitu, magħruf bħala it-Torri ta' Xlejli, li sa dak iż-żmien kien proprjetà pubblika u li kien ilu mibni sa mis-seklu 12 jew 13, għalkemm m'għandniex data preċiża dwar dan. L-għan tiegħu bla dubju kien li jservi bħala post ta' osservazzjoni. Il-Markiża ħadet it-torri taħt idejha u rrestawratu għall-istat oriġinali tiegħu. Illum kemm il-palazz kif ukoll it-Torri ta' Xlejli huma proprjetà privata, munija bl-ewwel grad ta' protezzjoni.
Fl-aħħar wasalna għall-kappella ta' Bir Miftuħ. Meta bniet il-kappella ma nafux eżattament, aktarx fil-bidu tas-seklu 15, qed ngħidu madwar 600 sena ilu, L-Isqof Senatore De Mello fir-rapport tiegħu magħruf bħala ir-Rollo, laqam sabiħ ta' jagħti xi ħadd u Rollo. Isemmi l-lista ta' 10 parroċċi li kienu hawn Malta, fosthom dik ta' Bir Miftuħ. Din il-Knisja bħalma diġà għadna kienet magħrufa bħala parroċċa matriċi, jiġifieri kienet tħaddan fiha diversi irħula u diversi knejjes propju tal-irħula tal-madwar ħarġu minn fiha. Dik kienet dedikata u għada lil Santa Marija. Iżda taħsbux li kienet l-unika waħda fl-Inħawi, kien hawn kappella tal-Assunta, ta' Marija Bambina, San Bastian, San George, Santa Katerina, insomma f'kelma waħda assedju ta' qaddisin kien hawn f'dik żona. Del kappella bħal ħafna oħrajn kienet indukrata minn nies tal-Inħawi. Fi żmien diversi kappelli kienu jibnew kappelli privati għal-familja, kappelli żgħar, li mbagħad ma' żmien jew ġew abbandonati jew nkella sfaw imġarfa. Monsignor Duzina, meta ġie fiż-żjara tiegħu tal-1575, ma tantx ħagos tew qarras titwiċċu meta ġie iżur dil-kappella ta' Bir Miftuħ, għaliex sab li ma kinitx indukrata kif inhu xieraq. Fil-fatt huwa ordna li jsir tabernaklu ġdid għas-sakrament. U mhux jinżamm f'armadju li kien hemm ħajaqa' biċċiet. Apparti minn hekk anke l-mejtin dejqu l-għajnu mhux għax jerxu xtaw. Iżda huwa ra li l-oqbra li kienu magħmula fil-korsija tal-kappella kienu magħmula kif ġiġi. Allura għamar sabiex isiru oqbra sura ta' nies biex jirrispettaw ftit il-leżis tagħhom. Fir-rapport tiegħu huwa jsemmi li kien hawn 55 kappella li kienet taqa' taħdin il-kappella ta' Bir Miftuħ. Ara kemm kellha memberships, Minħabba l-importanza tagħha, din il-Knisja sfat attakkata u misruqa kemm il-darba, speċjalment mill-għadu Tork. Kienu jgħidu l-diversi oġġetti prezzjużi ta' din il-Knisja kienu ipoġġuhom ġobir li kienu fil-viċinanzi sabiex meta jiġu Torok ma jsibuhomx u jsirquhom. Fost is-serqiet magħrufa kien hemm waħda li ġrat fl-24 ta' Jannar tal-1663, meta fost l-oġġetti prezzjużi li nsterqu insteraq pissidi mimli bl-ostji. Din kienet xi ħaġa gravi, tant li l-Grammastru Rafael Cottoner flimkien mal-Isqof Balaguer ħarġu skomunika għal min jinqabad li nsteraq dan l-oġġett prezzjuż. Il-pissidi instab imma kien vojt fil-Knisja Antika ta' San Ġagbu l-Belt Valletta, bl-ostji aktar jiġu użati għal xirid sataniku. In-nies tal-Gudja u l-oħrajn tal-Inħawi bdew jibżgħu xi ftit li jarġgħu jisterqu. Allura talbu biħnien għall-Isqof Balaguer sabiex jibnu knisja ġdida għan-nies taż-żona, ħalli ma jibqgħux fil-periklu aktar fil-qalba tar-raħal, mhux eżattament ma' triq fejn tidher il-Knisja, mhux hekk. Illum il-ġurnata, grazzi għal fondazzjoni din l-art ħelwa, din il-kappella ta' Bir Miftuħ għadha miżmuma fi stat tajjeb ħafna. Tħares il-barra lejn il-karozzi għaddejjin minn qudiema sabiex tfakkar dejjem l-importanza li kellha fl-istorja reliġjuża ta' Malta. Il-Knisja parrokjali preżenti llum, iddedikata wkoll lil Santa Marija, bdiet tinbena fl-1656 fuq il-pjanti tal-perit Tommaso Dingli. Dan wara li l-Isqof Balaguer irċieva talba tan-nies tar-raħal sabiex jibnu knisja oħra minħabba diversi serqiet li bdew isiru, anki bi vjolenza. L-Isqof aċċetta t-talba tagħhom bil-patt li l-parroċċja matriċi tibqa' l-Knisja ta' Bir Miftuħ. Il-Knisja l-ġdida li bdiet tinbena fil-lokal tal-Kappella tal-Misraħ b'ħidma sfiqa tal-Kappillan Dun Juan Gatt tlestiet fl-1666. Il-Knisja l-ġdida ġiet konsagrata mill-Isqof Labini fil-11 ta' Diċembru tal-1785.
Aspett uniku ta' din il-Knisja huma t-tliet kampnari li tħaddan. It-tielet kampnar ġie miżjud fis-sena 1858 b'diżinn ta' Guglielmo Baker u xogħol ta' Mastru Rużar Farrugia. Fil-kampnar il-ġdid tqiedu 4 tiqnipen li saru f'Londra mill-fabbrika John Warner & Sons. Bil-qampina maġġura tiġi konsagrata mill-Isqof Paċeforno fil-5 ta' Settembru tal-1861. F'dan il-kampnar wieħed jista' jsib arloġġ maħdum mill-magħruf arluġġar Michelangelo Sapiano. L-istatwa titolari ta' Santa Marija saret fl-1807 mill-iskultur Censu Dumec. Fil-waqt il-kwadru titolari li juri l-Assunzjoni tal-Madonna sar mill-pittur Taljan Pietro Gagliardi fl-1887. Ma nistawx niġu l-Gudja u ma nsemmux l-iktar santwarju antik li nsibu fl-Gżejjer Maltin id-dedikat lill-Madonna ta' Loreto. Fil-fatt bħalu nsibu il-Knisja f'Ajnsielem u anki dik tas-Sorijiet tal-Ursulini fi Gwardamanġa. Ma tas-santwarju nsibu storja ħelwa marbuta miegħu. Skont tradizzjoni, ir-raħal tal-Gudja jew kif kien magħruf qabel Tabir Miftuħ kien indukrat taħt it-tmexxija tal-kavallier u prijur Tovern fi Franza Fra Imberto de Morines. Kif għadna diġà fil-programm, ir-raħal tal-Gudja kien attakkat kemm il-darba mill-għadu Tork u dal-kavallier għamel wieda lill-Madonna li jekk teħlishom mill-attakki tat-Torok kien se jibnilha knisja bid-detika ta' Loreto kif fil-fatt tagħmel. U l-għadu Tork li kien qabad tefgħu hemm wara l-knisja taħt żewġ ġebliet kbar biex ikun żgur li jekk kellu l-aħħar nifsijiet ħadomlu. Din il-Knisja inbniet fl-1548 skont id-data li għandna mnaqxa fil-kwadru titolari, ikkummissjonat mill-istess kavallier, xogħol maħdum fuq l-injam. Ukoll għandu ismu mnaqqax fuqu. Iżda din il-kappella oriġinali hija biss is-sagristija ta' din il-kappella eżistenti li hawn warajja. Fil-fatt, dil-kappella inbniet bwieda oħra li saret lill-Madonna wara l-pesta errida tal-1676 fejn ħalliet 11,000 persuna mejta madwar l-Gżejjer Maltin, kważi terz tal-popolazzjoni li kellna fi żmien. Fil-fatt in-nies ta' dan raħal għamlu wieda lill-Madonna li jekk il-pesta ma tolqothomx daqshekk, ovvjament min ikun għadu ħaj, jibnula knisja akbar. Is-santwarju li kien hawn diġà eżistenti. Ix-xogħol sar bil-ħidma sfiqa tal-kappillan eżistenti Dun Vincenz, Katerina Kalleja u anki tal-Grammastri Nicola Cottoner u anki Caraffa. Ma' żmien das-santwarju kompla jiġi restawrat sabiex jibqa' miżmum kif inhu xieraq, speċjalment wara li sofra diversi attakki fil-gwerra. Issa sarilna l-ħin u jiena ħajkolli nsellmilkom minn din il-kappella tal-Madonna ta' Loreto. Iżda qabel ma ninsewx l-istessu tal-okkażjoni, mhux hekk? Mir-raħal tal-Gudja għar-raħal li jmiss.